Xi ħadd hemm fuq iħobbni. Dan huwa ktieb li jiġbor l-għajnuna u x-xogħol imprezzabbli li tagħmel naqda hospice ma' madwar 1300 familja. F'dan il-ktieb hemm l-esperjenza personali ta' Peter Kalamatta. Il-ħ kollu minn dan il-ktieb imur bris il-hospice. Waqt it-tnedija ta' dan il-ktieb fil-Palazz ta' Sant'Anton, l-awtur Peter Kalamatta tkellem dwar l-esperjenza tiegħu mal-battalja ta' kanċer rari. Imma il-lezzjoni li tittorħoġ minn dal-ktieb hija li bniedem qatt ma jista' jkun fatalista illi jgħid qatt m'hemm speranza, dejjem hemm xaq ta' dawl. Għaliex dak ix-xaq ta' dawl itlidek itik il-kuraġġ biex tkompli. U ħafna jgħidu, anke tobba kbar u xjenzati kbar, illi nofs il-fejqan huwa l-kuraġġ u fidi. Il-komplement tagħmlu xjenza. Preżenti għat-tnedija kien hemm mart il-President ta' Malta is-Sinjura Mirjam Vella fejn appellat għal kuraġġ li jeħtieġu n-nies morda. Speċjalment u min għaddej minn kimo, jew min għaddej minn kanser, ma tantx jista' jintaqa' ma' nies bħalissa. Allura l-unika ħaġa li tista' tagħmel jew tferraħhom b'xi ħaġa, jew tibgħatilhom messaġġ ta' kuraġġ. Jiġifieri dan hu kuraġġ kbir għal min għaddej bil-istess kanser. Il-ktieb jista' jinxtara online minn fuq is-sit hospicemalta.org.